Ġesu jmut fuq is-salib, ħsieb minn priġunier. Għaliex Ġesu kellek tiġi msallab u maqtul? Jagħmel sens li xi ħadd li jagħmel tanġid bħalek jiġi mwarrab, imneħħi, maqtul qasir il-omor? Le, ħaġa bħal din verament ma tagħmilx sens. Imma tard wisq, għax il-gvernatur Ponzju Pilatu imbeżza minn xi rewwixta u mill-folla bil-ġuħ għad-demm ikkundannak għall-mewt. Ħadulek il-libertà u firduk minn ma' ommok u l-apostli. U forsi llum ukoll ngħidu xi żball kbir, irreparabbli u assolut. Iżda mhux aħjar nistaqsu din storja ta' darba? Forsi llum 2000 sena wara dan l-iżball m'għadux jiġi rrepetut. Wieħed ikollu argument mal-ġar tiegħu iħalli l-emozzjonijiet tiegħu jiġru bih, f'saħħna ta' demm jieħu liġi bidejh u joqtlu. Tmiem ta' ħajja oħra b'raħtija. U wara jkun inutli jiddispjaċik u tibki żball jgħid. Pajjiżi minn madwar id-dinja jagħmlu żbalji bħal dawn. Persuna innoċenti ma jsibuha ħatja xorta waħda u jaqtaw ilha l-omor għall-ħabs jew isqar għall-mewt. Tmiem ta' ħajja oħra bl-ħtija. Għaliex? Meta se nħossu t-toqol tal-konsekwenzi li ġibna bidejna stess? X'inhi d-differenza bejni u bejnek, mulej? Għax jien ġejt biex nagħti ħajti b'fidwa għall-kotra. Id-batija tiegħek mhix konsekwenza ta' dnub tiegħek, imma tal-imħabba tiegħek għalija. Ejni mulej, biex jien ukoll nibda id-batija f'imħabba.